Il-karattru kalmu sod tal-Arċisqof Emeritu Giuseppe Mercia spikka sa mill-bidunet ta' ħidmietu. Hekk qalilna Charles Buttigieg li għal 20 sena sħaħ kien uffiċjali relazzjonijiet pubbliċi tal-Kurja tal-Arċisqof. Kommos qalilna x'kienet l-akbar talima mill-Monsinjur Mercia. Tallimt inkun meqjus fi kliemi li jekk għandi li nitkellem meta hemm il-bżonn li nitkellem u nkun naf x'sa ngħid mhux nitkellem għad-doċċ. Tallimt daw il-valuri kollha li huwa kien jgħix. Charles fissrilna wħud mill-bidliet li ġab Giuseppe Mercia. Waħda mill-ewwel inizjattivi li ħa meta sar Arċisqof kien propju illi jirriforma l-Kurja u jagħmel taqsima tal-amministrazzjoni u taqsima pastorali. Qabel kienu kollox kurja waħda. U riedda sens ta' direzzjoni min hu konċentrat fuq l-amministrazzjoni jkun konċentrat fuq hemm u l-pastorali jiżviluppa li dik kienet waħda mill-ewwel riformi. Bidmuh fajnieh Charles qalilna li Monsinjur Mercia dejjem kien jitlob għal peridu minn Kumintov u meta rtira minn Arċisqof kien jibgħat tas-saċerdoti individwalment li forsi mhux dejjem qabel magħhom u jitlobhom jaħfrulu. Monsinjur Mercia wettaq ħafna xogħol fil-Kwiet u dwar dan Charles irrakkuntalna esperjenza ħelwa. Li kien iżur ħafna l-isptarijiet. Kien iżur ħafna l-morda fl-isptarijiet, mhux il-min jafu biss, fejn kien jidħol kien ikellem il-kulħadd. Darba minnhom kien hemm wieħed rid jinżel mis-sodda u libsu l-palwaċċu. Ġifieri kien dan it-tip. U meta kont ngħidlu jien bħala PRO, kont ngħidu għax ma nsemmux din li tmur l-isptar. Kien jgħidli ara ma jfettillekx. Ma rridix. Ġifieri noqogħdu nagħmlu l-propaganda biex insejħilha hekk. Jiena kont ngħidilha promozzjoni qed turi l-Arċisqof qed jagħmel. Kien jinżel għal-livell ta' kulħadd u kien jieħu gost ħafna jżur l-iskejjel u jiltaqa' mat-tfal. Barra minn hekk kien iħobb ukoll li qarar ħafna sa minn meta kien saċerdot żagħżugħ. Iżda minn dan kollu liema kienet l-isbaħ esperjenza li Charles se jibqa' jiftakar. L-isbaħ esperjenza kien meta konna qegħdin nikdbu l-memorji. Għax jiena kont ninduna li għalkemm għamil dawk is-snin kollha miegħu kemm kien hemm affarijiet li jew kont nafhom biżbrix bil-ftit u ma kontx nafhom fil-profondità tagħhom. U sirt nafu iktar kemm kien persuna li kellu salib tqejl xi ġorr imma ara fi ġorru bid-dinjità.